Raġel ta' 31 sena tressaq il-qorti mixli li sabbat il-kelb żgħar tas-sieħba tiegħu mal-art u qatlu waqt argument bejniethom fir-residenza tagħhom f'Witiline. Deljonakov mill-Maċedonja ta' fuq u li jaħdem bħala uffiċjal tas-sigurtà wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih, fosthom għal teddid, fastidju u li qatel annimal. Il-mara qalet lill-pulizija li hiju s-sieħeb tagħha argumentaw għax hu kien qed jixrob waqt li deskrivitu bħala bniedem li jħobb il-fsiet. Qalet li hu telaq mid-dar wara argument li kellhom u rritorna briħa ta' alkoħol. Tennit kif kienet fuq is-sodda meta l-kelb qabeż ħdejha u l-akkużat frabja qabad il-kelb u sabtu darbtejn mal-art, bil-konsegwenza li miet. Il-pulizija sabet il-kelb mejjed falqa f'Witiline stess waqt li raġel ġie arrestat aktar tard. Minħabba l-fatt li l-akkużat m'għandux indirizz fiss ma saret ebda talba għal ħelsien mill-arrest. Il-Qorti tal-Appell ikkonfermat id-deċiżjoni kontra John Paul Grima li nstab ħati li kkawżat ġrieħi gravi għeddet u fastidja lill-eks sieħba tiegħu waqt li wettaq qatt kriminali għax kellu arma tan-nar fil-possess tiegħu mingħajr liċenzja. L-inċident seħħ fl-2021 fir-residenza tal-mara f'Raħal Ġdid wara li argumentaw hekk kif Grima kien qed jixrob u rrabja meta prova jsewwi vit fil-kamra tal-banju kisru. Skont il-prosekuzzjoni talab jitlaq wara li jeddidaw ħadilha ċwievet tad-dar, iżda ritorna armat pistola kkargata li ponta leha. Is-sitwazzjoni eskalat meta tagħtu daqqa pakkett ta' silġ u ta' daqqa taras fejn waqgħet mal-art quddiem binta. Il-qorti semet kif dak li l-akkużat qal li kienet ġerħa kkawżata mill-vittma kienet biss toqba tal-misluta fuq għajnejh li huwa neża wara l-arrest. Fl-appell Grima sostna li r-rapporti mediċi tiegħu ma kinux ġew ikkunsidrati kif suppost. Iżda l-qorti ċaħdet ukoll argument ta' self-defense. Ġie nnotat ukoll li Grima ma rrispettax il-liġi tant li fl-4 snin tal-proċeduri instab ħati f'żewġ każi oħra. Filwaqt li l-qorti kkonfermatlu sentenza ta' 7 snin ħabs u ġie ordnat iħallas 572 euro fi spejjeż tal-esperti u ħarġet ordni ta' protezzjoni ta' 3 snin favur il-vittma. Raġel ta' 56 sena li kien jaħdem bħala infermieru li nstab ħati ta' qatt ta' akkużi ta' fastidju sesswali fuq kollega tiegħu fl-isptar Mater Dei, ra sentenza ta' sentejn ħabs effettivi titnaqqas għal waħda sospiża fl-istadju tal-appell. Minkejja dan, il-multa ta' 15,000 euro li kien ingħata mill-ewwel qorti f'Ottubru tas-sena l-oħra xorta baqgħet applikabbli u kien instab ħati ta' 5 akkużi dwar każi ta' fastidji sesswali fl-2016 u qabel. Waqt li l-vittma kienet irċivit qatt ta' messaġġi li qiset ta' fastidju, ir-raġel kien ipprova jsakkar il-bib tal-uffiċċju talaba tikxef sidira waqt li fi stanzi oħrajn u l-parti privata tiegħu u talaba jkollha x'taqsam miegħu. Ir-raġel ċaħat l-akkużi u qal li kienu biss frott lejra tal-mara għax huwa avvanza fil-karriera u le waqt li darba talbitu pjaċir u ma qdiex. Il-qorti iżda laqgħet biss l-appell fuq is-sentenza u li qiset il-kondotta tal-akkużat bidlet is-sentenza ta' ħabs għal waħda sospiża għal 4 snin.